It-tnejn fil axija fil-Parlament il-Prim Ministru Lorenz Gonze għamel stqarrija ministeriali dwar il-kaċċa fil-Rebbija. Il-kaċċa fil-Rebbija setkunet tiddependi fuq il-kwota ta' 20.000 summina u 20.000 għamima li staw abdu bis fil-kaċċa tal-ħarifa. Dan jekk abdu aktar mill-kwota tal-ħarifa id kal għall-kaċċa fil-Rebbija ma tkunx taplika. Il-kap tal oppozizjoni Joseph Muscat semma kif il-kwota ta' kacċa summin trittin qasam bejn madwar 16.000 kacċatur reġistrat. 16.000 kacċatur jek nieħdu din il-kwota li qiegħda tissemma effettivament entnes, qed nitkellmu e, bħala kwota qed ngħidu li bejn ir-rebbija u bejn il-ħarifa il jistgħu jisparaw u jistgħu summina u e, gamima kull wieħed. Il-Prim Ministru saħaq li fil-waqt li Malta rebħet id-deroka tal-kaċċa fir-rebbija, kull deroga għanda tiġi konsidrata separatament kull sena. U għawissa l-kacċaturi l-ek ma jizomux mal-kwoti jistaw jinsow għal-kollox il-kacċa fil Jekk ma jikooperawx jistajkunem hemm eżitu wieħed bis l-ebda kacċa fil-rebija. Sadan it-tant fist l-Bird Life li dawn l fil-liġi tal-kacċa u ma fl fl Il-BirdLeft sosniet li miex il-Komissjoni Ewropeja li trittiftija ma' Gvern biex inġibu derogi, iżda huwa idmir tal-Gvern Malti li japplika għal deroga xirqa skont il liġijiet Ewropej.